Fil-messaġġ tagħha l-ewwel tas-sena, il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions is-CMTU wissiet lill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex isolvi l-inkwiet li qed jinħoloq minħabba kwistjonijiet interni fil-partit. Is-CMTU tajt li dan l-inkwiet intern jista' jaffettwa lil pajjiżna meta jiġi biex jaffaċċja l-isfidi. Il-Konfederazzjoni qalet li l-inkwiet taż-żona euro għandu jittieħed bis-serjetà għaliex xorta jista' jaffettwa lil pajjiżi Ewropej inkluż pajjiżna u għalhekk il-prudenza u r-responsabilità għandhom jibqgħu jiġu eżerċitati. Il-General Workers Union permezz tal-President Viktor Karaki qalet li dawn l-aħħar snin kienu diffiċli għal poplu Malti li ntlaqat minn diversi piżijiet u żiediet fil-prezzijiet tal-aktar oġġetti essenzjali. Fatturi li qed ikomplu jwasslu biex il-faqar f'pajjiżna jkompli jitkattar. Il-General Workers Union qalet li l-Gvern qed jitfal ħtija kollha d-diffikultajiet tal-poplu Malti fuq il-kriżi finanzjarja li qed taħkem liż-żona euro. Fl-istess waqt imma qed jagħti stampa boħra u permezz tal-mezzi tax-xandir tal-Istat qed jgħid li aħna f'Malta qed ngħixu ferm aħjar mill-pajjiżi Ewropej li għandhom dejn li ma jistgħux ilaħqu miegħu. L-Union ħaddiema maqudin qalet li fl-2012 il-bniedem għandu jibqa' fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni. Il-UHM fakret kif din is-sena inħolqu abużi legali fis-sistema fejn diversi ħaddiema ġew dikjarati bħala self-employed jew ingħataw kundizzjonijiet inferjuri minn dawk regolati mill-liġi. Il-Forum Unions Maltin ukoll semma żieda fix-xogħol prekarju f'pajjiżna. Semma wkoll kif il-ħaddiema għal sena oħra qed jitkisru bl-ispejjeż tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u tal-fuels. Il-Forum awgura li jiġu offruti alternattivi xierqa lil ħaddiema tal-Air Malta u li din il-kumpanija tqum fuq saqajja kif ukoll li tittieħed azzjoni bis-serjetà fil-qasam tas-saħħa.